Quddiem il-Maġistrat Rachel Montebello, Joseph Brincat magħruf bħala is-Sukku spjega kif Lawrence Paċ magħruf bħala il-Loli kien jagħtih flus li mbagħad kien jgħaddihom lil Mario De Giorgio u Alfred u George. Skont ix-xhud il-flus kienu jingħataw mill-imprenditur Jorgen Fenech bħala parti minn arranġament biex jiffinanzjaw l-ispejjeż ta' 3 irġiel akkużati li qatlu lill-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Brincat saħaq li il-Loli kien avviċinah madwar sena wara l-arrest tal-aħwa De Giorgio u qal li kien jingħata madwar 300 euro darba fil-ġimgħa għal madwar 6 ġimgħat. Il-ħsieb kien li l-allegati qattiela jingħataw 100 euro kull wieħed fil-ġimgħa. Fil-qorti, ix-xhud qal li ma kienx jinteressah għal xiex kienu dawn il-flus u qatt ma staqsal min kienu. Matul is-seduta ta' tlieta xed ukoll Michael Savona minn Transport Malta li ta' dettalji dwar opri tal-baħar f'isem Jorgen Fenech jew kumpaniji tiegħu. Is-Superintendent Keith Arnaud l-Ispettur Kurt Zara flimkien mal-Avukat Philip Gallia Farrugia mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali qed imexxu l-prosekuzzjoni. Għal Jorgen Fenech qed jidhru l-Avukati Marion Camilleri, Charles Merci u Gianluca Caruana Karen, l-Avukati Jason Azzopardi u Therese Comodini Kakija qegħdin jidhru bħala parte ċivili għall-familja Caruana Galizia. Din il-kompilazzjoni se tkompli nhar it-tnejn 9 ta' Awwissu, dan fil-waqt li fit-12 ta' Awwissu se jixhed Matthew Caruana Galizia, ibn Daphne Caruana Galizia.